segwa xi ċarkama sportiva kemm nagħti kemmtejn fil-qosor dwar il-Polots tal-Europa League għal Liverpool ġiet opportunità biex jippruvaw aktar players li s-soltu ma jibdewx mal-ewwel 11, eżempju fosthom players li huma importanti qed mhux ideali nitilfuhom bħal Kelleher, bħal players il-ġodda li għadhom kunu naqdu magħna għandhom ċans fosthom Endo jkunu kollu ħafna lok ukoll u aktar ukoll id-difensur il-ġdid li introduċew dis-sena kwanza il-Liverpool. Mill-bqija ma nistax xejn ma kenniex polza diffiċli xejn. Il-polza vera kienet waħda ħafifa, Toulouse, Lask u l-Union l-ekstra tim ta' Tete huma jiġifieri Liverpool jekk jagħmlu moħħhom hemm faċilment għandhom jgħaddu mill-gruppi għalkemm fil-futbol kif expected jiġifieri hija waħda li Liverpool xorta rridu jagħmlu moħħhom minnaħa l-oħra m'għandi xejn xi ngħid aktar dwar il-Polots, l-kull supporter tal-Liverpool naħseb prefera l-Polots taċ-Champions League għal din għandna nieħdu xorta l-opportunità li għall-Europa League u nagħmlu l-aħjar li nistgħu.